Merħba tfal, kif intom illum? Nispera li tinsabu tajbin. Jiena Dorin nilqakom għal darba oħra biex naqraw storja oħra. U din id-darba għandi dal-ktieb li jismu 4 frottiet immorru il-baħar. Huwa kidba ta' Jennifer Spanjol, disinji ta' Ryan Gallia u Filip Taljana. Pubblikat mill-Faraxa Publishing flimkien mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Ħanaqraw il-ħarsetta. Il-ġranet sbieħ u kulħadd qed jieħu pjaċir imur il-baħar, anke l-frott li tixtri Rita jixtieq jagħmel hekk. Malli Rita toħroġ, il-frott kollu jaqbes għall-isfel u jmur għatta ġurnata ħdejn il-baħar. Imma xi ħadd jibda jgerger il-ħin kollu. Tgħid min? Segwu l-avventuri tagħhom f'xatt il-baħar. Tgħid min beda jgerger. Darba waħda Rita xtrat xi frott u poġġietu ġo fruttiera fuq mejda fil-kċina. Kif Rita ħarġet għax-xogħol, il-frottiet iddeċidew li jmorru ġurnata għall baħar. Hekk jew hekk Rita qabel tard filgħaxija ma kinitx se tmur lura f'dara. Qabżu kollha minn fuq il-mejda għal fuq is-siġġu waħda wara l-oħra. Imbagħad niżlu fl-art u l-koll flimkien ħarġu mill-bieb ta' barra għal ġo triq. Id-dar kienet viċin il-bajja u għalhekk ma kellhomx bogħod biex jaslu kemm jinżlu in-niżla. Fjona il-frawla u Leona l-lanġasa telgħu fuq dar Brenda l-banana u din iż-żers qed bihom lejn il-bajja. Fil-waqt li Anna l-pineapple, Betty l-bettieħa, Tina t-tuffieħa, Hilda l-ħawħa, Marija l-emba, Deandra d-dullija u Lili il-larinġa irromblaw tul it-triq. Fradda ta' salib waslu fuq ir-ramel magħhom kellhom ballun barmil u pala. Hilda l-ħawħa u Anna l-pineapple ma kellhomx aptit jilagħbu. Riedu jixxemxu u għalhekk fetħu xubgaman kbir fuq ir-ramel u qagħdu fuqu. Marja l-emba bdiet gerger li x-xemx kienet taħraq wisq u marret iġġib umbrella kbira ikkulurita. L-oħrajn intifgħu jilagħbu fuq ir-ramel. Iddeċidew li jibnu kastell kbir. Tridu nibnu kastell sabiħ? Betty il-bettieħa u Lili il-larinġa marru jimlew barmil bl-ilma waqt li Tina t-tuffieħa bl-għajnuna ta' Fjona l-frawla u Deandra d-dullija gezzu bozz ramel biex Brenda l-banana tkun tista' tibni il-kastell. Leona l-lanġasa ħaffret ħofra madwar il-kastell u bdiet tipprova timliha bl-ilma. Tina u Betty marru jiġbru il-qxur tal-bebbux u żejnu il-kastell bihom. Kif lestew, qabdu l-koll lidejn xulxin. Daru mal-kastell u żifnu dawra miegħu waqt li kantaw. Induru nduru mal-kastell li għadna kif lestejna,
naqbżu qabża l-koll flimkien il-fuq nollu jdejna. U l-koll intefgħu fuq ir-ramel. Marija Lemba bdiet gerger li tajrula ir-ramel f'għajnejha. Daħħaltuli r-ramel f'għajni. Isħana żdiedet u għalhekk il-frottiet niżlu l-koll kemm huma fil-baħar biex jiffriskaw. ċluf iffurmaw ċirku fil-baħar fejn jilħqu il-koll u għadu jitfgħu il-ballum lil xulxin. Kollha ħadu gost u bdew jitku ħlief Marija Lemba li bdiet teqret li l-baħar kien kiesaħ wisq. Damu jiċċaċraw sa ma ejjew. Imbagħad telgħu il-koll fuq il-bajja u mteddew fuq xugaman taħt l-umbrella l-kbira biex jinxfu. Issa l-ħin kien daħal ġmielu u ma ridux jaslu tard id-dar. X'in raw li nixfu kollha, ġabru kollox u mxew lura. Kif waslu d-dar telgħu fuq il-mejda, daħlu lura fil-fruttiera u raqdu. Għal-ħabta ta' 8 ta' filgħaxija, Rita kellha btejt tuffieħa. Daħlet fil-kċina u marret dritt tfittex waħda fil-fruttiera. Oħroġ il-għaġeb, it-tuffieħa li poġġiet fil-għodu ma kienitx hemm. X'kien sar minnha? X'taħsbu tfal intom? Taħsbu li it-tuffieħa kienet baqgħet f'xatt il-baħar? Jien hekk naħseb li ma marritx lura d-dar. X'taħsbu tfal? Mela l-attività li tistgħu tagħmlu ma' dan il-ktieb. Mela kif edna it-tuffieħa baqgħet ħdejn il-baħar. Għax vera, jew jista' jkun xi marret lura ntilfet fit-triq min jaf. X'taħsbu li kieku tiktbu x'ġara mit-tuffieħa? Tiktbulna x'qed tagħmel it-tuffieħa f'xatt il-baħar waqt li sħaba marru lura d-dar, jew forsi jekk intilfitx fit-triq meta kienu sejrin lura. U ibgħatulna x-xogħol u l-kitbiet tagħkom fuq il-paġna tagħna. Grazzi ħafna, saħħa u ċaw.